Eluf ta' studenti ritornaw lura wara l-pankiet tal-iskola l-bidu ta' sena akademika ġdida wara il-vaganzi tas-sajf. Wara li bosta bejn 2 u 3 bdew is-sena skolastika tagħhom fejn iltaqgħu mal-ħbieb u mal-edukaturi l-ġodda tagħhom, diversi ġenituri u anke studenti kellhom id-dubju jekk bħal dawn l-aħħar snin kienu se jkollhom lil uliedhom fil-klassi waħedhom minħabba illi m'hemmx biżżejjed għalliema. Fl-aħħar 3 snin u nofs gvern tal-Labor poġġa xejn inqas minn 4 ministri tal-edukazzjoni bl-aħħar wieħed ikun il-Ministru Clifton Grima. Matul il-jum ta' tnejn fil-waqt li ma rridx jieħu responsabilità ta' skejl oħra, insista li ċertament li l-iskejl tal-istat ma kienx se jkollhom problemi rigward nuqqas ta' edukaturi u l-istudenti kollha kien se jkollhom għalliem preżenti. Nerġa' nikkonferma dak li għaftit tal-ġimgħa ilu llum is-26 ta' Settembru fit-9 ta' filgħodu informat li bħala vacancies u bħala komplement għalliema ġewwa l-iskejjel statali m'hemmx problemi. Ta' mistoqsi minn Net News, il-President ta' l-MUT Marco Bonnici insista illi l-għalliema qed jagħmlu tajjeb għan-nuqqas kbir ta' edukaturi illi hawn fl-iskejl Maltin u Awċin, partikolarment f'suġġetti bħal matematika, Ingliż, xjenza u ICT. Dan ifisser illi fil-bidu tas-sena akademika l-edukaturi diġà jinsabu taħt pressjoni b'overload qawwi minħabba nuqqas ta' pjanar minnaħa tal-gvern illi issa ilu għaddej xhur sħaħ. Fl-aħħar xhur u snin dan is-settur beda jħabbat wiċċu ma' diffikultajiet kbar minħabba għalliema li qed jażlu li jmorru jaħdmu f'setturi oħrajn kif ukoll kawża ta' tnaqqis sostanzjali fl-ammont ta' studenti li qed jiddeċiedu li jistudjaw għal professjoni fl-edukazzjoni.